Inselmilkom u nistedinkom għal 153 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu għandu mod straordinarju kif iwieġeb il-mistoqsijiet li jsirulu mill-Fariżej, mis-Saduċej, mill-Erodjani, mill-orrif tal-liġi, mistoqsijiet li kienu jsirulu biex jaqbduh xi kelma, biex iġarbuh. Anki f'dan il-ħadd huwa duttur tal-liġi, għaref tal-liġi li jagħmillu mistoqsija biex iġarbu. Liema kmandament huwa l-ikbar fost il-kmandamenti. Kien hemm dibattitu sħiħ fi żmien Ġesu, ma ninsewx illi l-orrif tal-liġi mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura mqazza kienu siltu 613 il-preċett. U kien hemm dibattitu kbir fosthom li ma kien l-ikbar fost dawn is-613 il-preċett. Fil-verità diġà kien hemm xi rabbini kbar illi ġabru l-liġi fi ftit kliem. Ir-rabbi Akiba pereżempju, illi kien ġabar il-liġi fil-kelma dak li ma tħobbx li jagħmlu lilek tagħmlux lil ħadd ieħor, din hija l-liġi fundamentali, il-bqija huwa kollu kumment. U rabbi ieħor, Rabbi Hillel, illi kien jgħid il-liġi kollha tinġabar filli tħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Anki Ġesu jiġbor il-liġi f'żewġ kelmiet, tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, u b'saħħtek kollha, u b'moħħok kollu, u lil għajrek bħalek innifsek. Imma interessanti li meta nistudjaw it-tweġiba ta' Ġesu, Ġesu ma jagħtix żewġ kmandamenti li huma ikbar mill-bqija, imma b'dawn iż-żewġ kmandamenti tal-imħabba lejn Alla li għandu jieħu ċ-ċentru tal-ħajja tal-bniedem u l-imħabba tal-proxmu, Ġesu jagħtina l-ispirtu li bih għandna ngħixu, l-ispirtu illi għandu jagħti l-ħajja lill-eżistenza kollha tagħna, l-ispirtu veru, ġenwin, illi għandu jagħti l-ħajja lill-osservanza tal-kmandamenti u l-liġijiet kollha tal-mulej. Għax fil-verità aħna rridu nqiegħdu lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna. Għandu jkun kollox għalina u kull aġir tagħna għandu jkun mhux biss sinjal tal-imħabba lejh, imma wkoll neċessarjament għandu jkun sinjal konkret tal-imħabba lejn il-proxmu. Jalla dan l-ispirtu tal-imħabba li kien ir-ruħ tal-ħajja ta' Ġesu sal-għotja tiegħu fuq is-salib għalina u b'ġest ta' mħabba perfett lejn Alla l-Missier ikun l-istess spirtu illi jagħti l-ħajja l-imġiba nisranija tagħna kollha kemm hi. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.